Fl-20 ta' Settembru l-Baċir numru 1 f'Bormla se jospita kunċert bis-sem ta' diversi artisti lokali, kunċert bl-isem ta' Doc Music. Dak li għal snin twal kien iservi bħala post industrijali minn fejn eluf ta' Maltin għalaw il-ħobża ta' kuljum tagħhom, illum il-ġurnata qed ikompli jintuża iżda għal skopijiet rikreattivi. Doc Music jgħat jiġi organizzat mill-Fondazzjoni Kottonera b'kollaborazzjoni mal-Università Amerikana ta' Malta u fih se jkantaw Ivan Grek flimkien mal-band tiegħu u l-Versatile Brass Band. F'konferenza tal-aħbarijiet, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Kottonera Glenn Bedingfield innota li permezz ta' inizjattivi bħal dawn qed jintefa' aktar enfasi fuq il-Kottonera bħala post bl-istorja rikka li jista' jintuża skopijiet rikreattivi minn kulħadd. Il-President tal-Università Amerikana ta' Malta, Michael Najar, stqar li bħala università jinsabu onorati li qegħdin jikkontribwixxu għall kultura rikka ta' pajjiżna, filwaqt li qegħdin ikomplu jintegraw fl-istess komunità li għamlet ħafna magħhom. L-artisti esprimu l-gratitudni tagħhom tal-li ġew avviċinati biex jieħdu sehem f'dan il-kunċert li se joffri tant spettaklu. Paul Borch mill-Versatile Brass Band ikkummenta li l-kunċert se jolqot persuni ta' kull età b'kanzunetti varji. L-ewwel ħaġa l-idea wara dan il-kunċert hija brillanti, spettakolari għaliex għax il-Kottonera ftit biex ngħidlek gawdiet kunċerti ta' dan it-tip, ta' dan il-livell. Ovvjament jien nilqgħod ukoll ma' Evan Grek, aħna bħala Versatile Brass ħantellaw kunċert kif nafu nagħmlu aħna nagħtu briju għal kull età, meta ngħid għal kull età jiġifieri kemm għaż-żgħażagħ kemm għall-medjata kif ukoll għall-kbar. Evan Grek li se jkanta mal-band tiegħu semma l-fatt li għandu l-eruq tiegħu f'dan l-istess post fejn se jsir il-kunċert fil-jiem li ġejjin. L-eruq tiegħi huma ġewwa Lista huma ġewwa Kottonera u huma parti mill-miġja tiegħi kemm f'ħajti u kemm il-mużika. Dan il-lokal issa dan il-post il-Kottonera iktar qed tiġi apprezzata ta' żbuħija li hawn tal-istorja li hawn tan-nies li hawn u issa hawnhekk dan id-dok wara li jinfetaħ hawn ħafna postijiet sbieħ fejn nies jiġu u jgħodu pjaċir. Preżenti għat ħabbir tal-kunċert kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli li faħret din l-inizjattiva meħuda mill-Fondazzjoni Kottonera. Kien hemm ukoll is-Sindku tal-Kalkara Wejna Korina u s-Sindku tal-Birgu John Boxall. Id-dħul għal din l-attività huwa b'xejn u l-bibien fl-20 ta' Settembru se jinfetħu mis-7 ta' filgħaxija l qudiem.